L-għodwa tajba, sinjuri, lilkom li qegħdin seguna permezz tal-mezzi soċjali, permezz ta' televizjoni jew radju, natukom il-kumplament tal-ħatti tajjeb. Llum nilqamiej il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Dr. Robert Abela li miegħu se nkun qed nitkellem dwar l-aħbarijiet li sawru l-isfera politika matul dawn l-aħħar ġranet. L-għodwa tajba lilek, Prim Ministru, qabel xejn. Nsellimlek Pablo u nagħti l-ħadd it-tajjeb lil kull min qed isegwina. Prim Ministru, ħafna kienu dawk inkluż jiena li kont qed insegwi biħrara kbira dak l-informazzjoni li kellu xjatina deputat Prim Ministru matul dan il-weekend jidher illi tħallna fażi oħra tal-vaċċinazzjoni, tal-COVID, wara illi ingħata l-vaċċin lil dawk ta' priorità, issa jidher illi tħallna fi sfera oħra fejn anke oġbitni l-fatt illi dak li jkun jista' jirreġistra biex jażel il-ġurnata u l-lokalità fejn jieħu l-vaċċin. U jidher u għall-inqas qed nittamaw illi dan se jkun l-aħħar stadju. Kemm inti ottimist illi qegħdin hemmhekk u wasalna biex xi ħaġa li forsi ilna ngħidu u naturalment xi fisser dan għall-pajjiż anke meta wieħed iqis li hemm ħafna pajjiżi fl-Ewropa illi qishom waslu u mbagħad jerġgħu jaraw surge kbira ta' nies illi huma infettati. Pablo, mur lura għal Ottubru li għadda. Dakinhar kien hemm min lokalment qalilna li mhux ser nexxielna nġibu l-vaċċin sa April. Mhux qabel April kienu qalulna. Aħna konna ambizzjużi fit-target li tajna, għadna f'Jannar ikollna l-vaċċin. Wasalna fl-aħħar ġimgħa ta' Diċembru saħansitra. Jekk inħarsu 4 xhur ilu, naraw illi l-EMA kienet għada l-European Medicines Authority kienet għada lanqas approvat l-ewwel ditta ta' vaċċin. Illum, niġi għallum, għandna 240,000 doża ta' vaċċin li ġiet amministrata f'pajjiżna. 68,000 persuna li saħansitra ħadu t-tieni doża. Issa dak li wasalna lih illum ma ġarax b'kombinazzjoni, ġara konsegwenza ta' deċiżjonijiet strateġiċi li ħadna numru ta' xurilu. Numru ta' xurilu, kull pajjiż mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea kellu jieħu numru ta' għażliet. Kulħadd kellu l-istess opportunità. Il-framework kien wieħed u kull pajjiż mis-27 kellu l-għażliet tiegħu. Aħna milna tagħna. U għamilna tagħna b'mod ambizzjuż għax kellna l-ekonomija li permettitilna. Għax kellna l-finanzi tal-pajjiż li meta ġejna l-għażla li kellu jagħmel kull pajjiż jekk nażlux li nixtru minant li raħas ditta, jekk nażlux li nixtru minant ditta waħda, jekk nażlux li nixtru minant l-4 ditti iżda f'dożi biżżejjed għall-popolazzjoni tagħna. Aħna x'għamilna? Għamilna għażla li nixtru minant kull produttur. Iżda mbagħad għamilna t-tieni għażla li ma nixtrux f'dożi biss daqskemm għandna popolazzjoni, imma li nixtru ferm li lim minn hekk. U tgħid li imma x'deċiżjoni kienet li tixtri ħafna iktar dożi milli eventwalment se jkun meħtieġ. Ħadd ieħor qalilna tberbiq tal-flus. L-oppożizzjoni qaltilna li qed inberbqu l-flus fil-pandemija. U llum dawn l-aħħar ġimgħat taw ir-raġun lil dik id-deċiżjoni strateġika. X'kien ifisser li aħna nixtru iżjed milli għandna bżonn u mingħand kull wieħed mill-produtturi? L-ewwel kienet tiggarantixxi continuity of supply. Jekk inti jkollok produttur li jkollu problemi fil-provvista, inti taf li tista' tistrieħ fuq produtturi oħra. U x'rajna? Rajna diffikultajiet dwar ditta partikolari, rajna diffikultajiet oħrajn dwar id-ditta Johnson & Johnson illi issa qed naraw li tibda tagħtina l-ewwel dożi fil-jiem li ġejjin, imma l-ħares straħna fuq produttur wieħed. Imma t-tieni puntu tant huwa importanti dan illi bid-deċiżjoni li ħadna li nixtru iktar milli kellna bżonn, niggarantejna li fl-ewwel ġimgħa tant kruċjali, ġifieri qed nitkellmu minn Jannar sissa u minn issa u l-ġimgħat li ġejjin, kellna ras għal ras dożi iktar milli kellu kull pajjiż Ewropew ieħor. X'ifisser dan? Li stajna nlaqmu iktar bis-saħħa. U qed nużaw sistema li tissejjaħ il-just in time. Jiġifieri l-vaċċin jasal minn barra u nlaqmu mill-ewwel. Ħadd ieħor x'qed jagħmlu pajjiżi oħrajn qegħdin jirċievu iħallu dożi ġo refrigerators tagħhom jew ma jirċievux dożi addirittura. Pajjiżna qed naħdmu b'mod tant differenti. X'riżultat kellu dan? Illi qed naraw kif semma tajjeb id-deputat Prim Ministru l-bieraħ illi sal-aħħar ta' Ġunju
għandna target ambizzjuż li nkunu laqqamna 70% dik il-figura tant importanti ta' 70% tal-popolazzjoni adulta tagħna. Li sa nofsa wissu nkunu tajna doża lil kulħadd mill-popolazzjoni adulta tagħna. Dawn huma targets kruċjali. U jekk nibqgħu daqstant ambizzjużi u se nibqgħu u ma jkollniex imprevisti, jien nemmen li biżjed ħidma nistgħu naħdmu biex saħansitra ntejbu dawk it-targets. U fiex qed jissarraf dan? Qed jissarraf kif spjegat il-professur Charmaine Gauci f'7-day moving average ta' infezzjonijiet li niżel għal 55. Qed jissarraf iktar importanti minn hekk f'numru ta' admissions fl-isptar Mater Dei li qiegħed jonqos. Qed jissarraf f'numru ta' pazjenti li jeħtieġu kura intensiva li huwa nieżel. Frata ta' mwiet li qed tonqos. Dan huma r-riżultati li qed ikollna. U meta tgħidli mbagħad fuq livell ekonomiku x'tissarraf din? Għandek illum it-turisti li qegħdin jagħmlu l-għażliet tagħhom. U meta t-turisti qed jagħżel il-pajjiż tad-destinazzjoni tiegħu għas-safra, għas-sajf illi ġej u għar-raba' kwart ta' din is-sena qed iħarsu lejn dawn il-fatturi kollha. Kemm il-pajjiżi għandhom nies imlaqma, kemm il-pajjiżi għandhom rata ta' infezzjonijiet kontenuta, kemm il-pajjiżi ħajilħqu il-herd immunity malaj, u għalhekk iva mimli bil-fiduċja iżda fl-istess waqt irid iwassal il-messaġġ li rridu nibqgħu kawti, nibqgħu nosservaw il-miżuri tas-saħħa kollha, mhux il-mument illi ninjoraw il-miżuri restrittivi, imma nemmen li b'dan l-approach bilanċjat u sensibbli nistgħu nħarsu l-qudiem lejn futur li huwa wieħed sabiħ u pożittiv. Ir-rilaxxar tar-restrizzjonijiet, x'kien il-ħsieb wara l-aħħar miżuri illi ttieħdu rigward dan? Kien hemm min naturalment kien mweġġa li jiena u l-biznis tiegħi mhux se jerġa' jiftaħ għalissa, irrid nibqa' nistenna. X'tgħidilhom lil dawn in-nies hemm ħafna li huma mweġġa għaliex il-business tagħhom qiegħed stranded bħalissa. Nifhem lil kulħadd. U lil kull min qed jilmenta għandu raġun. U ngħidlu li għandkom raġun. Imma meta ġejna biex infasslu il-pjan ta' tneħħija ta' restrizzjonijiet, ingħatajna l-parir xjentifiku li kellna nażlu il-prijoritajiet tagħna. U nemmen li dak l-approach il-korrett. U t-tlet prijoritajiet illi identifikajna għall-ewwel set ta' tneħħija ta' restrizzjonijiet dak li jiġifieri li jibda minn għada kienu tlieta: is-saħħa, l-edukazzjoni u l-anzjani. Meta qed nitkellmu dwar is-saħħa jfisser illi rridu naraw li bl-ewwel set ta' miżuri li se nkunu qegħdin inneħħu ma niġux f'sitwazzjoni li semmejta fil-bidu tal-ewwel domanda tiegħek li ma jkollniex sitwazzjoni fejn imorru lura flok il-qudiem. U li bit-tneħħija tal-miżuri restrittivi ma jkollniex serġ fir-rata ta' infezzjonijiet. U li jekk ikollna nkunu f'qagħda li nistgħu nikkalibraw mbagħad it-tneħħija tal-miżuri għalhekk semmejna dejjem il-bi-directional approach li nistgħu inżidu ma' tneħħija tal-miżuri restrittivi kif ukoll innaqsu sabiex inżommu s-sitwazzjoni stabbli. It-tieni aspett tas-saħħa huwa li se nkunu nistgħu nerġgħu nibdew dawk l-operazzjonijiet illi kienu skedati. Mela hemmhekk dik li l-prijorità li qed tingħata lill-aspett tas-saħħa. It-tieni punt kruċjali, l-edukazzjoni tat-tfal tagħna. Nemmen illi wieħed mill-iktar setturi illi sofrew pressure kien dak tal-edukazzjoni, l-iżvilupp soċjali u akkademiku tat-tfal tagħna. U nemmen illi ma nistgħux ikollna sitwazzjoni fejn l-iżvilupp tat-tfal tagħna kemm mill-lat edukattiv kif ukoll mill-lat soċjali jista' jiġi preġudikat. U għalhekk il-prijorità tal-ftuħ tal-iskejjel. Kellna sistema ta' online li ħadmet. Iżda fil-fema tiegħi xejn ma jista' jissostitwixxi il-preżenza fiżika fil-klassi. Il-fatt li inti għandek it-tifel, it-tifla tiegħek qiegħed fil-klassi mal-bqija tal-klassi b'mod safe, b'mod li jiġu osservati l-miżuri tas-saħħa, xejn ma jista' jissostitwixxi dik l-esperjenza. U nemmen li dik kienet priorità illi enfasizzajna fuqha. Tielet priorità mbagħad l-anzjani tagħna. Min għada min qiegħed jgħix fid-djar tal-anzjani jista' jkollu l-visitors li se jkunu qegħdin imorru jkun jagħmlu il-visits u dan huwa hija xi ħaġa li fil-fema tiegħi għalkemm forsi tista' tidher li hija xi ħaġa mhux daqstant kbira, ma fil-verità
għal min għex l-esperjenzi li tkun imċaħħat milli iżżur l-eżistijak, l-anzjani tagħna li tant huma l-qalbna f'daw l-aħħar xhur, kienet esperjenza traumatika għall-anzjani b'mod partikolari li batew mis-solitudni wkoll u għal daqstant meta rajna dal-prijoritajiet għadna fejn huwa l-aktar kruċjali. U daw kienu 3 areas li identifikajna bħala li huma l-iktar meħtieġa. Imma mbagħad kellek ukoll aspetti oħrajn li tiftaħ b'mod kawt jfisser. Ifisser ukoll illi jirnexxilek iżomm is-sitwazzjoni mill-lat mediku stabbli taħt kontroll u kif semmejt aktar qabel ukoll kruċjali li niżguraw sajf ta' turiżmu. Sajf ta' turiżmu xi jfisser? Ifisser sajf ta' xogħol u jfisser sajf ta' nefqa mit-turisti ġewwa pajjiżna. U nemmen li dan huwa kruċjali. Nifhem iva li l-kull min huwa dilettant tal-isports illi il-menta. Nifhimkom u għandkom raġun. Imma daqstant ieħor huwa kruċjali li bil-tneħħija tal-miżuri fil-ġranet li ġejjin ma nippreġudikawx tant xhur ta' sagrifiċċju. Ilna għaddejjin minn xhur ta' sagrifiċċju. U nemmen li iva jekk nibqgħu mexjin b'mod kawt b'3 targets partikolari, it-12 ta' April li huwa għada, is-26 ta' April fejn dakinhar beħsibna nneħħu ir-restrizzjonijiet fuq is-servizzi u l-ħwienet meqjusa bħala mhux essenzjali u mbagħad dak it-target kruċjali tal-ewwel ta' Ġunju fejn ser inkunu qed niftħu għat-turiżmu f'pajjiżna b'mod proattiv u mbagħad naturalment bejn is-26 ta' April u l-ewwel ta' Ġunju jrid ikollna sett jew settijiet oħrajn ta' tneħħija ta' miżuri, hemmhekk se jkunu l-miżuri kruċjali illi nneħħu ma' kollox jiddependi fuq prattikament żewġ fatturi, kemm se jirnexxielna nżommu ir-rata ta' infezzjonijiet baxxa u r-rata ta' dħul ta' pazjenti fl-isptar tagħna baxxa u naturalment ir-rata ta' mwiet. Baxxa dak l-ewwel punt. U t-tieni punt kemm se jkollna osservanza tal-miżuri u hawnhekk nappella għad-dixxilpina. L-infurzar se jibqa' b'saħħtu. Għadu mhuwiex il-mument li jew nillaxkaw mill-miżuri jew li jkollna attitudni li ngħidu nistgħu ngħaddu jew nillaxkaw mill-osservanza ta' dak il-miżur. U għalhekk illi l-infurzar se jibqa' wieħed b'saħħtu ma nixtieqx li jkollna l-awtoritajiet tal-enforcement li jagħtu l-multi, ħadd ma jieħu pjaċir jagħti l-multi, imma huwa kruċjali ejja nifhmu li huwa tant importanti li dawn huma ġimgħat li se jiddefinixxu il-futur tal-pajjiż. U għalhekk kienet kwistjoni ta' għażla. Jekk se nitilfu, ħankun onest ħafna ma' nies, jekk se nitilfu sajf ta' turiżmu, il-pajjiż ikollu problema. Jekk se nkunu iggalbati kif konna sa issa, bis-saħħa tal-poplu kollu, u nkunu kawti, u niftħu b'mod gradwali u b'mod bil-għaqal, is-sajf ta' turiżmu se niżgurawh u se niżguraw futur sabiħ għal pajjiżna. Bħalissa qed niġu gwidati bla dubju ta' xejn minn dak li qed tiddettalna x-xjenza u l-mediċina. U għalhekk xtaqt hawnhekk li ndaħħal f'intervent lil Dr. Charles Malija Azzopardi li jinsab magħna f'intervent. L-odwa tajba lilek qabel xejn Dr. Malija Azzopardi. Xtaqtek illi ittina l-veduti tiegħek propju dwar is-sitwazzjoni tat-tilqim preżenti f'pajjiżna. Il-Prim Ministru għadu kemm għamel aċċenn illi fawissu qed nittamaw illi Malta kollha kull persuna tkun vaċċinata. Xi fisser dan għal pajjiż u xtaqt ukoll li tkellimna ftit dwar ċertu issues jew concerns dwar l-AstraZeneca li lna nisimgħu għal dawn l-aħħar ġranet. Tajjeb, bonġu l-kulħadd. Dwar il-vaċċin naħseb jiena kulħadd jaqbel li l-andament kif sejjer il-vaċċin kontra l-COVID għaw Malta huwa suċċess. Bħalissa nistgħu ngħidu li bewet ieħor 40% ta' popolazzjoni Maltija li hija eliġibbli għall-vaċċin ġiet ivvaċċinata mill-inqas bl-ewwel doża li huwa rata tajba ħafna. Sal-aħħar ta' dan ix-xahar ta' April ġifieri aħna qed imbassru u appjanat li iżjed minn 55% tal-popolazzjoni tkun ivvaċċinata bl-ewwel doża tal-vaċċin kontra l-COVID. Issa meta wieħed iqis biex jara x'suċċess kif qiegħed u kif qed iqabbel lilu nnifsu ma' pajjiżi oħra, aħna nistgħu ngħidu li l-pajjiż tagħna qiegħed mal-ewwel meta tqis ras għal ras kemm irċivew l-ewwel doża tal-vaċċin tal-COVID qegħdin mal-ewwel 5-7 pajjiżi mhux fil-Mediterran, mhux fl-Ewropa ma fid-dinja.
naħseb dik hija risposta li turi s-suċċess li sissa kellna u li għandu jkollna bil-vaċċin ta' kontra l-COVID. Għattini mistoqsija, ġifiri, smajna ħafna fuq l-AstraZeneca u r-relazzjoni tagħha ma' trombozi. U jiena nixtieq nagħmel 3 punti qosra. Mela, bħalissa nistgħu ngħidu li iva hemm indikazzjoni li l-AstraZeneca hija assoċjata, tista' tkun assoċjata infatti ma' dat tip ta' trombozi li hu trombozi partikolari ħafna. Jiġifieri, l-ewwel nett huwa rari ħafna. Jekk nieħdu l-istatistika li ħirġa mir-Renju Unit u qed insemmi l-istatistika mir-Renju Unit għax huma l-iżjed li taw vaċċin bl-AstraZeneca. Daw qed jgħidulna li dan it-tip ta' trombozi jissuċċedi f'wieħed minn kull 250,000 vaċċin tal-AstraZeneca. Jiġifieri huwa rari ħafna. Imma importanti wkoll li nżommu f'rasna li dan it-tip ta' trombozi huwa partikolari ħafna, ġifri dan mhux trombozi pereżempju li jagħti fl-arteri tal-qalb li kkawża l-attakki tal-qalb, mhuwiex hekk. Mhuwiex trombozi li jissuċċedi fil-pexxul, mhuwiex hekk, u mhux trombozi li l-oqgħidi tad-demm li nisimgħu li jitilgħu fil-pulmun. M'għandu assolutament x'jaqsam xejn ma' dawn it-tip ta' trombozi. U allura dawk in-nies kollha li kellhom dat tip ta' trombozi komuni biex ngħidulu hekk, fil-passat jistgħu xorta jieħdu il-vaċċin tal-AstraZeneca. Fattur ieħor naħseb importanti ħafna li nagħmluha ċara hija ma kien rapportat l-ebda każ ta' dal-trombozi partikolari f'nies li ħadu t-tieni doża tal-AstraZeneca. Jiġifieri, daw il-każijiet kollha li ovvjament nerġa' ngħid huma rari kollha ssuċċedew wara l-ewwel doża. U s'issa ma kien hemm l-ebda każ irrappurtat li ġara mat-tieni doża. Allura dak kulħadd li ħa l-ewwel doża tal-AstraZeneca m'għandux għalfejn jibżax mill-evidenza s'issa li għandna juri li mat-tieni doża ma jkunx hemm dat tip ta' side effects trap. It-tielet punt u nagħlqgħu hija li kemm il-WHO, l-Għaqda Dinja tas-Saħħa, kemm il-European Medicines Agency u ir-regolatur tal-vaċċin u tal-mediċina tar-Renju Unit għalulna mingħajr dubju ta' xejn li l-vantaġġi li jistgħu joħorġu mill-vaċċin tal-AstraZeneca meta tikkomparah mal-COVID li jista' jabgħat il dak li jkun, m'hemmx dubju jisboq bil-bosta l-iżvantaġġi li jista' joħroġ minnu. U allura l-appell tagħna jibqa' li dak li jkun jirċievi u jaċċetta li jiġi vvaċċinat bl-ewwel vaċċin li jiġi available biex allura il-predictions li għandna li sa awwissu kulħadd Malta li huwa eligibbli ikun ħa l-ewwel vaċċin iseħħ. U allura jkollna id-dawl li dejjem xtaqna li jkollna f'dil-pandemija. Grazzi ħafna Dr. Mallia Zzopardi, grazzi ħafna tal-interventi tiegħek, Prim Ministru. Allura hawnhekk wieħed jara l-importanza nibqgħu nwasslu dan il-messaġġ kemm huwa ħafna iktar importanti u bżonn jusil li wieħed jieħu l-vaċċin. Kruċjali u għalhekk dan l-appell li nixtieq nagħmel lin-nies l kif semma Charles tant tajjeb li minn hawnhekk nixtieq nirringrazzjah lilu u lit-tim kollu tiegħu tad-dedikazzjoni li wrew tal-gwida xjentifika tajba li tawna f'dawn l-aħħar xhur. Qegħdin f'mument fejn qed niddefendu bil-miżuri restrittivi, nattakkaw bil-vaċċin, għandna bżonn dan il-perjodu kruċjali ta' ġimgħat sabiex inkomplu nlaqmu kemm nifilħu lin-nies, fl-istess waqt niddefendu bir-restrizzjonijiet sabiex imbagħad inkunu nistgħu nitkellmu li morna lejn ftuħ prudenti għan-normalità, ftuħ li jkun sostenibbli wkoll imma iva fiduċjuż li ser ikollna ġimgħat u xhur li jkunu pożittivi u
ngħidu wkoll li bħala poplu ħriġna flimkien minn din l-esperjenza li tant tallimna wkoll minnha fil-verità. Ftuħ li bla dubju ta' xejn qed ikun mistenni minn ħafna negozji kif edna u allura xtaqt hawnhekk illi nieħdu il-kummenti tal-ekonomista Dr. Philip von Brockdorf illi jinsab magħna f'kollegament. Bonġu lilek, Dr. von Brockdorf. Huma ħafna dawk in-negozji illi kif għadna kemm semmejna qed ibatu u ma jifilħux jistennew iżjed. Kif tħares li lejn din is-sitwazzjoni fejn minnaħa hemm ix-xewqa li kulħadd jerġa' jiftaħ għan-negozju, però fl-istess ħin irridu nkunu kawti noqogħdu pass lura biex ma nħassrux dak illi bnejna matul dawn l-aħħar xhur. Bla dubju ovvjament, meta nħarsu l-effetti tal-pandemija, illi fil-fatt meta nikkomparaw ukoll il-kriżi finanzjarja li kellna fl-2008 u 2009 m'hemmx paragun fis-sens ovvjament illi il-pandemija laqtet ħafna negozji, speċjalment fil-catering, fit-turiżmu, fl-akkomodazzjoni. Naturalment dan kellu impatt kbir mill-lat ta' negozju, però tajjeb wieħed jifhem ovvjament illi n-negozju anki f'ċirkostanzi normali irid jinbidel. Il-negozju mhux xi ħaġa statika, huwa dinamiku, irid jinbidel ovvjament skont iċ-ċirkostanzi. Issa ovvjament il-pandemija waslet biex ovvjament dawk iċ-ċirkostanzi jinbidlu mill-lejl għan-nar. U allura ħolqot sfidi kbar għal ħafna negozji. Però tajjeb ovvjament wieħed jagħmel distinzjoni hawnhekk bejn ir-rwol tal-Istat u r-rwol tas-settur privat. Jekk inħarsu lejn ir-rwol tas-settur privat huwa fil-fatt li fin-negozji jkun kemm jista' jkun kreattiv. U ovvjament il-pandemija ġabet ovvjament sfidi kbar anki biex ovvjament wieħed ikun kreattiv u jaġġusta għal dik ir-realtà. Però meta nħarsu mbagħad lejn ir-rwol tal-Istat, naħseb kien importanti ħafna li l-Istat u l-Gvern jipprovdi kemm stabilità finanzjarja, kemm stabilità ekonomika u kif ukoll importanti stabilità soċjali wkoll. Naturalment dal-kuntest kien importanti allura nħarsu lejn dak li kien hemm bżonn mill-att immedjat, ġifieri azzjoni immedjata biex ovvjament kemm jista' jkun insalvaw impjiegi u fil-fatt għalhekk kien hemm il-wage supplement plus miżuri oħra ovvjament fosthom id-differimenti tat-taxxi u miżuri oħra. Però importanti issa u hawnhekk fil-fatt il-Prim Ministru semma s-settur tat-turiżmu li importanti hawnhekk anke l-Gvern ikun kreattiv bħala miżuri u inċentivi illi ovvjament għandu jgħin settur biex nerġgħu nirkupraw ekonomikament. U wasal iż-żmien ukoll illi apparti ovvjament l-azzjoni immedjata nħarsu wkoll fit-tul bħala strateġija ekonomika u anke ovvjament ta' x'hemm bżonn mill-att tal-Istat tal-Gvern biex investi iktar fl-infrastruttura, eċetera, biex ovvjament insaħħu l-ekonomija u ovvjament inħarsu quddiem ukoll. U hawnhekk importanti kif għadd illi hemm bżonn inħarsu lejn settur mod dettaljat. Kif il-fatt tisir fis-settur tat-turiżmu, imma mhux biss. Ħansemmi settur ieħor, is-settur tal-qasam tas-servizzi finanzjarji. Hemmhekk qed isiru żviluppi importanti fil-kuntest Ewropej fosthom l-Unjoni fil-swieq kapitali li tista' toħloq sfidi, però tista' toħloq ukoll opportunità kbar għal dan is-settur. U allura biex dan is-settur jerġa' jikber. U għalhekk importanti ssir strateġija fuq bażi ta' settur b'mod dettaljat però msejsa wkoll fuq 4 prinċipji importanti. L-ekonomija tkun iktar reżiljenti u allura iktar produttiva, ekonomija bbażata aktar fuq qasam diġitali, imma ekonomija wkoll li tuża inqas enerġija li tniġġes. U importanti wkoll aktar investiment fir-riżorsi umani u naturalment ukoll fir-riċerka u innovazzjoni. Xi ħaġa ovvjament importanti li pajjiżna u anke bħala gvern jonfoq iktar dan il-qasam biex insaħħu wkoll ir-riċerka u innovazzjoni. U ovvjament dan kollu għandu jsir f'qafas ta' strateġija, liema strateġija u liema pjanijiet biex ngħidlek qed jitħejju mill-gvern ukoll fil-kuntekst tal-Next Generation EU fejn hemm fondi ta' madwar 320
Ekku, jider li hawnhekk inqata dan l-intervent min-naħa ta' Dr. Von Brockdorf li kien wasal fl-aħħar battuti tiegħu. Kumment interessanti ferm, u xtaqt li Prim Ministru flimkien ma' dak li qal l-ekonomista Dr. Von Brockdorf, inżid xi ħaġa oħra li għamel aċċenna liha fl-aħħar. Fil-fatt il-gvern ftit tal-ġranet ilu ħabbar illi n-nefqa soċjali kienet ta' biljun euro. Naturalment, wieħed jista' ħares liha u jgħid ara, il-gvern qed jinvesti fin-nies. Pero min-naħa l-oħra tista' tħares liha wkoll u tgħid sinjal li hawn il-bżonn biex il-gvern għamel din in-nefqa kbira fin-nies. Ekku. Pablo, xtaqt naqsama fit-tnejn ir-risposta tiegħi u nibda l-ewwel ned billi nagħmel riferenza għal dak li spjega tant tajjeb Filip u Charles qablu. U bil-forsi rid nagħmel riferenza żewġ interventi. Għax din kienet preċiżament l-istess strateġija li ħdimna biha mis-7 ta' Marzu tas-sena l-għaddiet. Meta feċċet il-pandemija, rajna li kien se jkollna realtà bħal qatt qabel minn aspett mediku u minn aspett ekonomiku. U għalhekk ġbarna l-aqwa mħuħ ta' dan il-pajjiż flimkien, ittrattajna l-effetti tal-pandemija mill-lat mediku mal-esperti xjentifiċi, mill-lat ekonomiku tħadditna mal-aqwa esperti f'pajjiżna, u mbagħad rajna kif se nġibu sinerġija bejn daw iż-żewġ oqsma flimkien. Arafna li ma jistax ikollok waħda mingħajr l-oħra. U li jekk x'imkien l-ekonomija u s-saħħa ma jinaqdux flimkien u jkollok sinerġija bejniethom, hemmhekk kien se jkollok problema. U dejjem tlaqna mill-punt ta' priorità lis-saħħa tan-nies. Dak kien il-prinċipju gwida li mexxiena minn Marzu 2020 li għadu qed imexxina llum u li se jibqa' jmexxina sa tmiem il-pandemija. Imma mbagħad rajna daqstant ieħor illi ma stajniex nabbandunaw jew ninjoraw il-ħobża ta' kuljum tan-nies għaliex kieku għamilna hekk kien se jkollok sitwazzjoni fejn nipproteġu s-saħħa tan-nies iżda ma nipproteġux l-għajxin tagħhom. U meta n-nies kienu se jiġu biex iħallsu l-kirja fl-aħħar tax-xahar, meta n-nies ta' kull ġimgħa jagħmlu x-xirja, meta jħallsu il-fees tal-iskola tat tfal tagħhom. Fl-aħħar mill-aħħar kulħadd irid ifittex fil-but u jsib biżżejjed flus biex kun jista' jgħix kwalità ta' ħajja tajba. U meta konna qed nitħattu fil-bidu ta' Marzu tas-sena l-oħra, u għadna x'se jkun l-approach li nagħmlu aħna biex nipproteġu l-għajxin tan-nies. U ħarisna pereżempju semmejt inti n-nefqa soċjali. U rajna x'għamlu ta' qabilna fl-2008, fl-2009, meta kellna kriżi ekonomika kif semma Filip, illi l-kobor tagħha taf kemm kien 1/10 ta' dik tal-lum. Il-kriżi ekonomika tal-lum hija xar darbit ikbar minn dik li kellna fl-2008 u fl-2009. U x'għamlu ta' qabilna? Ħanaqbad iċ-Children's Allowance. Iċ-Children's Allowance naqsu in-nefqa b'2 miljuni. Aħna x'għamilna f'pandemija? Żidna n-nefqa fiċ-Children's Allowance b'2 miljuni u nofs. Kompletament il-kontra. U l-għażla x'kienet? Jew li nħallu n-nies waħedhom, jew li ninvestu iktar bis-saħħa fin-nies, jew li ninvestu iktar bis-saħħa fil-businesses tagħna. Ważilna t-tieni triq. Ma żilniex it-triq l-għażel ħadd ieħor illi l-unika ħaġa li żied fi kriżi ekonomika kienet is-salarji tal-kabinett, aħna morna bil-kontra. Żidna in-nefqa soċjali. Imma bdejna u hemmhekk ukoll irġajna frixna fuq żewġ binarji. In-nefqa soċjali li ħaniġi għalija ftit iżjed il-qudiem, imma l-ewwel rajna illi ma tistax ikollok nefqa soċjali jekk l-ewwel ma tiggarantix il-bażiku. X'kien il-bażiku? Għax fl-aħħar mill-aħħar qed nitkellmu f'kuntest ta' pandemija fejn inti tippreserva il-basics, l-għajxien tan-nies, ix-xogħol tan-nies, l-eżistenza tan-negozji, dak hija l-pandemija x'inti tiġi f'mument fejn trid timxi lura back to basics. U x'għamilna biex jipproteġejna 100,000 impjieg? Tajna l-weight supplement. U ma tajniex weight supplement f'ammont li huwa baxx meta nitħaddet ma' mexxej oħrajn u ngħidulhom billi aħna nagħtu weight supplement ta' 800 euro fix-xahar lill-impjegati tagħna. Salvajna 100,000 impjieg. U dik hija r-realtà u dak il-weight supplement irid jibqa' jitħallas sakemm niżguraw illi il-businesses tagħna u l-impjegati tagħna jistgħu jgħixu mingħajru. Rajna fil-bidu li kien se jkollna maratona u din għadnija sa mill-bidu nett. Iżda kellna xorti sforz laqal ta' din l-amministrazzjoni ta' dan il-gvern mill-2013 il-qudiem li tlaqna b'war chest mimli. Li meta ħarisna lejn ir-riservi tal-pajjiż lejn il-karus
Sibna li kellna karus li stajna ndaħlu jdejna fih u nagħtu lin-nies. U lin-nies tajnihom mhux talli ma ħadnilhom xejn, talli tajnihom biss. U meta ġejna biex jinfasslu l-miżuri morna l-wage supplement, morna għad-differiment tat-taxxi, morna l-skema ta' vouchers li qarbet mal-45 miljun euro u issa se nsegbuha bit-tieni issue tagħha, morna għall-loan moratorja, tajna l-loan moratorja. X'tajn iżjed tajna għajnuna targeted lin-negozji tagħna konsistenti biex insemmi eżempju wieħed, tajnihom l-appoġġ fil-kirijiet, l-appoġġ fil-kont tad-dawl. Lil-bars u l-każini dawk li l-iktar kellhom pressures tajnihom għajnuna finanzjarja speċifika li jitargeted għaliha meta ftit ilu għalaqna ir-ristoranti anzi limitajna s-servizz tagħhom għal delivery u take away, hemmhekk irġajna tajna għajnuna finanzjarja targeted għall-istok tagħhom. Da kollu l-għamilna f'dawn l-aħħar xhur. Immissa nifhem illi hekk kif qed inqarbu lejn it-tarf tal-maratona, l-maratona da ma spiċċaċ. Imma xi żgurajna aħna bħala pajjiż. Illi fil-waqt li iva hemm element ta' ejja, hemm element ta' ejja fil-businesses, hemm element ta' ejja b'mod ġenerali madwar kull pajjiż madwar id-dinja. Imma li bħala gvern żgurajna li l-maratona se jispiċċa kulħadd. Se nkunu għajjinin, kulħadd huwa għajjin madwar id-dinja, imma b'dak li għamilna bħala gvern se niżguraw li naslu sat-tarf tal-maratona u min jibqa' jkollu bżonn l-għajnuna se nibqgħu hemmhekk warajh u maħna se nabbandunaw lil ħadd. Hekk nista' ngħidlek aħbar illum. Aħbar li bħalissa fil-imkien ma' numru ta' ministri fil-kabinett immexxi minni qed niddiskutu aktar għajnuna li tkun targeted lis-setturi l-aktar milquta. Imma dan hu l-mod li taħdem. Ma tistax inti tgħid ħa nagħmel miżuri restrittivi minn aspett ta' saħħa li jirrestrinġu l-operat tan-negozju u nħalli n-nies waħedhom. K'tagħmel hekk xi kollok katastrofi jkollok. Għax meta tgħaddi l-pandemija taf x'issib. Negozji li fallew, nies qiegħda, nies li jibqgħu fuq il-benefiċċji soċjali mbagħad għax ma jkunux jistgħu jerġgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol, u aħna da kollu antiċipajnieh u żgurajna li sa fejn possibbli nevitawh. U għalhekk li bħalissa qegħdin niddiskutu dan il-pjan kif nagħtu iktar għajnuna li tkun targeted biex imbagħad ukoll meta niġu biex niftħu s-setturi li se jkunu qed jibbenefikaw biss fost oħrajn mill-iskema tal-vouchers inqasmu l-vouchers fil-mument li n-nies ikun għaqli li jibdew imorru fir-restaurants u fi-stabbilimenti oħrajn u jibdew jonfqu isarfu dak il-vouchers, ma dan huwa l-mod kif taħdem. Hekk ukoll immur lura d-domanda tiegħek dwar in-nefqa soċjali. Taf x'nefqa kellna s-sena li għaddiet? L-ikbar nefqa li qatt kellu dal-pajjiż biljun euro f'mument ta' pandemija. Issemmu ukoll stajna għadna mument ta' pandemija, mument fejn hemm il-pressjonijiet fiskali, mument fejn il-pajjiż bħal kull pajjiż ieħor mhux jiġbor taxxi, ġabra mit-taxxi tnaqset immens u tifhimha, u stajna għadna mela ejja innaqsu in-nefqa soċjali. U s-sabiħ taf x'inhu Pablo, li n-nefqa żdiedet hekk mhux għax żdiedet id-dipendenza fuq l-istat, jiġifieri għax in-nies ġew jiddependu mill-istat, imma bħala gvern ħadna d-deċiżjoni li nżidu dik in-nefqa u nżidu l-investiment fin-nies. Biss l-ikbar nefqa li għamilna fiex kienet? Fil-pensjonijiet. Fil-pensjonijiet, fil-kontributorji, fil-mhux kontributorji, fil-pensjoni tar-romol, dak. Mela inti tista' tabbanduna lin-nies fl-iktar mument illi l-istat huwa meħtieġ li jkun warajhom. U kif jista' qatt il-Partit Laburista jabbanduna il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali li jifforma l-eruq tiegħu u tar-ruħ soċjali f'mument li jiddefinixxa jekk verament aħna nemmnux fin-nies jew le. X'għamilna aħna? Insemmi f'Marzu x'għamilna miżuri targeted oħrajn tan-nefqa soċjali. Tajna l-assistenza l-ġenituri li għandhom tfal taħt is-16-il sena li ma setgħux imorru fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Tajna assistenza lil persuni vulnerabbli u li għandhom diżabilità li minħabba l-vulnerabilità tagħhom ma setgħux imorru fuq il-post tax-xogħol. Dak li għamilna. Il-pensjoni, anzi il-benefiċċju li jitħallas lil persuni li għandhom diżabilità severa li ma tippermettilhomx li jaħdmu, x'għamilna llum? Ekwi parajnija ġifieri tellajnija l fuq daqs il-paga minima nazzjonali. Dak huwa l-mod kif ħdimna u jekk telimina issa l-benefiċċji targeted soċjali kollha li tajna għal waqt il-COVID xorta jifdal li dik in-nefqa soċjali fl-2020 kienet iżjed minn qatt qabel. U għaliex
3/4 minnha minn dik in-nefqa hija fuq dawk is-96,000 pensjonant illi sena wara sena żidna il-pensjoni tagħhom. U konvinti minn dan l-approach li ma nistgħux qatt aħna nħallu lin-nies waħedhom, fil-waqt li nibqgħu ninċentivaw ix-xogħol, irridu nibqgħu nwiżnu lil minu l-aktar fil-bżonn fis-soċjetà tagħna. U dak huwa l-approach li se jibqa' jkollu dan il-gvern li minu l-aktar fil-bżonn nibqgħu ngħinuh imma fuq kollox l-ikbar investiment ta' dan il-pajjiż irid jibqa' fin-nies. Imma mbagħad għandek investimenti oħrajn li qegħdin nagħmlu. Semmejna qabel miegħi Filip u naħseb hemm kunsens across the board illi l-industrija tat-turiżmu rridu nieħdu ħsiebha bis-serjetà. Għaliex l-ikbar impatt naturalment kien fuqha u fuq is-servizzi anċillari bħala gżira nafu li pajjiżna terz mill-ekonomija tiegħu huwa dipendenti fuq it-turiżmu, nafu li bħalissa t-turisti qed jagħmlu l-għażliet tagħhom u ewlieni fil-fema tiegħi bħala kriterju ta' fejn se jmorru, turist għandu l-għażla. Turist li ġej mir-Renju Unit għandu għażla fejn jmur jista' jmur f'diversi pajjiżi madwar l-Ewropa u madwar il-bqija tad-dinja. Ma se jkun qed iħares fosthom kemm pajjiż huwa sigur mill-COVID, kemm il-pajjiż tratta tajjeb il-pandemija, imma mbagħad ma ħallejniex it-turiżmu għal xortieħ investejna 20 miljun euro. 20 miljun l-iskema li ħabbar il-Ministru Clayton Bartolo fil-jiem li għaddew li minn hawn insellimlu tal-ħidma tiegħu, 20 miljun biex nattiraw turiżmu lejn pajjiżna. U hemmhekk ukoll il-prijorità se tibqa' li nsaħħu t-turiżmu f'pajjiżna imma li wkoll nagħmluh b'mod sejf. Jiġifieri kull turist li jiġi f'pajjiżna sissa il-kriterji huma ċari jew il-vaccination certificate, jekk mhux il-vaccination certificate qed nittestjaw lil kulħadd, lil kull min jiġi f'pajjiżna, irid ikollu jew iġib miegħu test negattiv jew jiġi ttestjat f'pajjiżna hekk ikollna travel li huwa safe, hekk ukoll insaħħu l-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna u bekk niżguraw progress ekonomiku u sostenibbli għal pajjiżna. Prim Ministru, xtaqt li nitkellmu dwar xi ħaġa differenti mhux relatata mal-COVID illi m'hemmx dubju li issa tiddomina għal dan l-aħħar xhur, però inti matul dawn il-ġranet kont il-Libja. U xtaqtek tgħidilna x'kien l-iskop u l-għan ta' din iż-żjara tiegħek fil-Libja? Kien hemm diversi għanijiet li għalihom morna l-Libja. Darba kienet l-enfasi kienet kemm xejn differenti miż-żjara ta' qabel. Kellna żjara fil-Libja qabel fl-eqqel tal-pandemija u mbagħad kellna l-Gvern Libjan li ġie iżurna f'pajjiżna. Li tara li hemm konsistenti huwa ir-rispett reċiproku bejn iż-żewġ pajjiżi. U taraw tħossa. Taraw tħossa fil-kordjalità tad-diskussjonijiet, konna ċari madwar il-mejda, x'qegħdin naraw minn xulxin, iżda rajna element komuni, il-potenzjal enormi ta' investiment li hemm. Kemm il-Libjani li jiġu jinvestu f'pajjiżna, kif ukoll għal-Maltin li jixtiequ imorru jinvestu fil-Libja. U tajjeb ngħidu wkoll li kellna numru ta' negozji Maltin li fis-snin li għaddew investew fil-Libja minħabba ċirkostanzi kif żviluppaw kien hemm negozji li sofrew telf imma l-opportunitajiet huma kbar. U x'qegħdin naraw? Qed naraw gvern ġdid Libjan li ta' fi ftit żmien li ilu hemmhekk ta' element ta' stabbilità u tinħass palpable l-istabilità li hemm fil-pajjiż. U dan qed iħares il-qudiem il-Gvern Libjan x'qed jgħidilna. L-ewwel nett li biex insaħħu ir-relazzjonijiet ekonomiċi ta' bejnietna, irridu niżguraw li jkollna titjiriet diretti bejn iż-żewġ pajjiżi. U dik kienet il-kelma li tajna l-Gvern Libjan ejja naraw li jkollna travel li jista' jkun safe mill-aspett tal-pandemija u mill-aspett mbagħad tal-sigurtà mill-aspett tal-avjazzjoni. Ħalli mbagħad inkunu nistgħu nibdew it-titjiriet tant importanti u nkomplu nsaħħu din ir-relazzjoni. Mela l-ewwel parti li ddiskutejna kienet l-investiment ekonomiku reċiproku. U ejja ngħidu wkoll, ejja naraw x'qed jagħmlu mexxejja oħra u kif qed iħarsu lejn il-Libja. Ġifieri il-potenzjal fil-Libja, mhux qed naraw aħna biss qed jarah biss insemmi li ftit sigħat qabel konna aħna l-ewwel gvern, l-ewwel stat membru Ewropew li mar il-Libja, aħna konna l-ewwel, ftit qabel iżda l-President tal-Kunsill Ewropew għamel żjara. U il-prinċipji li tkellem dwarhom huma bażikament dawk l-istess prinċipji li aħna bħala il-vuċi tal-Libja fih dan l-Unjoni Ewropea ilna nitħattu dwarhom għal dawn l-aħħar xhur. Li ma nistgħux aħna inħarsu lejn il-Libja bħala problema ta' migrazzjoni, għax mhux il-każ,
U meta inti tmur hemm u tisma' u tesperjenza tara kemm dan mhuwiex il-każ. Il-Libja hija vittma tal-problema tal-immigrazzjoni daqskemm aħna daqskemm hija Lampedusa, daqskemm hija Sqallija, daqskemm mill-Italja. Għaliex tisma' l-Gvern Libjan li jgħidlek aħna għandna problema li minn nofsinhar tal-fruntieri tagħna ikollna exodus ta' immigranti irregolari jidħlu f'pajjiżna bħala pajjiż ta' transitu u mbagħad jaqbdu triqthom lejn l-Ewropa. U hemm ukoll iddiskutejna il-soluzzjonijiet ewlenija tibqa' u hemm fejn Malta ħadd tibqa' tkun vuċi fih dan l-istituzzjonijiet Ewropej li we stem the flows, jiġifieri nwaqfu dħul tal-immigrazzjoni irregolari min-naħa tan-nofsinhar tal-Libja. U hemm fejn il-Libjani qed jgħidulna imma jrid ikun hemm soluzzjoni holistika fuq livell Ewropew. Aħna waħedna ma nistgħux insolvu għad il-problema u hekk għandhom raġun. U ħadd pjaċir nisma' l-President tal-Kunsill Ewropew li jgħid l-Unjoni Ewropea trid tagħti soluzzjoni għall problema libika tal-immigrazzjoni. Imma sejja nitkellmu wkoll b'mod konkret ukoll. Għaliex il-prinċipji qegħdin hemm u nistgħu nibqgħu nitħattu għal dejjem ta' dejjem soluzzjonijiet. U għalhekk l-ewwel soluzzjoni l-primarja tibqa' dik li jiġu kontrollati dħul tal-immigranti min-naħa tan-nofsinhar tal-Libja, u mbagħad it-tieni soluzzjoni tibqa' dik illi jitwaqfu it-tluq ta' immigranti min-naħa tal-naħa tal-trip northern borders bażikament li jaqsmu lejn l-Ewropa. U mbagħad jidħol il-mekkaniżmu jekk dan kollu jfalli l-mekkaniżmu tal-rilokazzjoni u l-mekkaniżmu tar-returns. Ma daw jibqgħu fil-fema tiegħi mhux is-soluzzjonijiet primarji, imma s-soluzzjonijiet jekk kull rimedju ieħor ikun falla. U hemm fejn tara differenza, Pablo, bejn il-politika li għandha din l-amministrazzjoni u l-politika li kellhom ta' qabilna qabel l-2013. Dik hija serjetà oħra li hemm li tiddistingwina bejn ta' qabilna u aħna. Qabel l-2013 kienet il-politika tagħhom. Kull min jaqbad bid-dajsa daħħal f'Malta. Dik kienet ir-realtà. Aħna ħdimna b'mod differenti. Qed ngħidu titratta l-kwistjoni minn aspett uman u umanitarju, m'hemmx dubju, imma mbagħad ukoll irridu nitilqu mill-pożizzjoni li pajjiżna ma jiflaħx iżjed pressjonijiet sproporzjonati fuqu, imma ngħidu dan, imma nofru soluzzjonijiet ukoll. U toffri soluzzjonijiet billi tmur. Inżilna darba darbtejn il-Libja se nibqgħu nsaħħu dawn il-visits, stidinna wkoll il-Gvern Libjan u laqa it-talba tagħna biex jiġi ma' dan hu l-mod kif tipproteġi l-interess nazzjonali u kif taħdem għas-soluzzjonijiet billi tkun proattiv, billi mhux tparla biss imma taġixxi fuq dak fuq il-viżjoni u fuq l-idejat illi jkollok inħares il-qudiem għal xhur u snin b'saħħithom iżda ta' relazzjonijiet kordjali mal-Libja. Professor Tassew, u xtaqt illi f'dan il-każ indaħħal il-kandidata Zazua illi hija wkoll l-ex President tal-Forum Żgħażagħ Laburisti, Naomi Kakija, illi xtaqt il-kummenti tagħha dwar dak illi għadu kemm għall-Prim Ministru ġifieri kemm irridu nħarsu issa iktar il-qudiem f'kull aspett. F'kull aspett fis-sens tar-relazzjonijiet li għadu kemm semma bejn Malta u l-Libja, rridu nħarsu l-qudiem issa lejn l-investiment li rridu nkomplu nagħtu lill-ekonomija tal-pajjiż biex insaħħuha post-COVID. U anke dak li għandu x'jaqsam ma' riformi. U naħseb hawnhekk fejn iż-żgħażagħ huma strumentali u mhux biss biex imexxu l-qudiem l-aġenda riformista, però xtaqt anke l-kummenti tiegħek ta' kif iħarsu żgħażagħ lejn gvern illi imexxi ċertu riformi. Bonġu, Prim Ministru Pablo u kull min qed isegwina. Il-marka ta' gvern illi għandu qalbu mal-poplu illi verament iħoss il-polz tal-Maltin u l-Awċin hija r-rieda illi jaraf u jimplementa l-bidliet meħtieġa, dawk il-bidliet illi jirriflettu r-realtajiet soċjali tagħna. Ħafna drabi meta niddiskutu ir-riformi inħobbu niddiskrivuhom bħala riformi koraġġużi, però isni ma' żmien tallimt illi fil-verità meta l-ħidma tiegħek tkun imnebħa mix-xewqa li tagħmel differenza u differenza pożittiva li twassal dawn ir-riformi tkun xi ħaġa naturali. U għalhekk il-Partit Laburista llum bħalma dejjem kien anke storikament għadu qed jixpruna dawn il-bidliet. Meta Gvern Laburista ħatmun 8 snin ilu, wiret Malta differenti ħafna milli llum.
Dak iż-żmien kellna l-ħolma kollettiva illi nitilqu niġru bil-bidliet kollha li kien hemm bżonn. Ma kinux bidliet kosmetiċi, anzi illum saru parti mill-fibra tas-soċjetà tagħna bħalma huma pereżempju l-libertajiet ċivili. Issa llum qegħdin nitkellmu fuq l-użu responsabbli tal-kannabis, ir-rappreżentanza ugwali fil-Parlament u l-emendi oltre fil-liġi tad-divorzju. Naqqasna l-età tal-vot għal 16-il sena u f'kull waħda minn dawn id-dibattiti, il-Partit Laburista u l-istrutturi tiegħu ħafna drabi kienu dejjem pass il qudiem pass qabel il-gvern, u dan nafu first hand mill-esperjenza tiegħi fil-forum żgħażagħ Laburisti u strutturi oħra tal-partit. Sa il-qofol ta' dan kollu kien dejjem dialogu miftuħ u kostruttiv illi jilqa' nies b'opinjonijiet differenti imma bl-idejal ta' ġustizzja soċjali li għadna u għalhekk fl-aħħar snin stajna nattiraw ħafna iktar Maltin u Għawċin lejna u issa f'dan l-istess spiritu rridu nkomplu mixjin il-qoddim. Jiena jinteressani illi il-Partit Laburista, illi il-Gvern Laburista jibqa' lejali lejn il-valuri tagħna u ma jieqaf qatt ifittex li jkun id-dar naturali ta' kull min għandu għal qalbu dawn il-prinċipji. Din hija l-politika illi nemmen fiha, il-politika illi laqatni fil-partit bosta snin ilu u l-politika illi rrid nibqa' nara. Prim Ministru, għad hemm ħafna riformi x'tiddiskutu, hemm uħud illi għadna bil-kemm missejnihom u jiena nixtieq illi nkun ta' spalla għalik u għall-Partit Laburista biex nibqgħu nixprunaw il-bidliet meħtieġa. U għalhekk din il-ġimgħa formalment ilqajt l-istedina illi għamiltli iktar minn sena ilu u ressaqt l-applikazzjoni tiegħi biex nirrappreżenta l-Partit Laburista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss għaliex irrid nibqa' nkun parti integrali minn din il-ħidma biex Malta tkun iktar ħanina, iktar ġusta u iktar progressiva. Grazzi ħafna Naomi u nawguralek nuħu l-opportunità u nawguralek għal dina il-ħidma li għandek qudiemek għal xhur li ġejjin. Prim Ministru, Naomi għamlet aċċenn għal riformi għatem ħafna riformi xisiru, għattejt Naomi l-lesta li tagħti il-kontribut tagħha bħala żagħżugħa u kandidata prospettiva. Għada jiltaqa' jerġa' jiftaħ il-Parlament u xtaqt allura fl-aħħar mistoqsija li għandi x'inhuma ir-riformi illi se tkunu qed timbuttaw fil-ġranet xhur li ġejjin. X'kuraġġ tagħmel meta fil-moviment tara żgħażagħ ta' stoffa bħal Naomi li jibgħatu messaġġ daqstant b'saħħtu. Tant tagħmel kuraġġ li tibqa' taħdem b'determinazzjoni sabiex nibqgħu flimkien. U flimkien, importanti li nagħmluhom flimkien, nagħmlu dawn il-bidliet li tant huma importanti għal pajjiżna. U fl-aħħar mill-aħħar it-tema prevalenti tibqa' dik tal-fiduċja f'pajjiżna. Jekk hijiex il-fiduċja li esprimiet l-IMF meta għamlet din il-ġimgħa l-analiżi ta' pajjiżna u x'qalet. Fl-2021 pajjiżna ikollu l-anqas rata ta' qatt tal-pajjiżi fiż-żona euro. L-istatistika li ħarġet il-bieraħ dwar konvenji li ġew iffirmati f'Marzu ta' din is-sena, jiġifieri f'xahar li kien ta' sfida minn l-aspett tal-pandemija, tara li kien l-aqwa xahar li fih ġew iffirmati konvenji għal beħ ta' proprjetà f'pajjiżna sa minn dejjem, mhux l-aqwa xahar fil-pandemija, l-aqwa xahar li qatt kellna. U dak kollu jissarraf fiduċja. It-tema tibqa' dik tal-fiduċja. U hija dik il-fiduċja li trid tmexxina lejn aktar bidliet li rridu nagħmlu f'pajjiżna. U x'inhuma l-bidliet li qegħdin inħarsu lejhom bħala gvern? U xtaqt nittratta żewġ areas li tant nemmen li huma kruċjali. L-ewwel nett l-infrastruttura tal-pajjiż. Sodisfatt illi sa issa għamilna 310 triq mill-pjan ambizzjuż li għandna biex nirriġeneraw l-infrastruttura ta' pajjiżna. Niftakar żmien jien mhux daqstant ilu tiftakru int Pablo u jiftakru kulħadd fej biex tingħata saf tarmak f'pajjiżna trid tistenna l-Papa jiġi. Din hija realtà. Niftakru kemm konna jew forsi nifirħu li jiġi xi kap ta' stat importanti biex jingħata saf tarmak, u mbagħad kemm iservi kienet kwistjoni oħra. Illum dak iż-żmien spiċċa. U spiċċa x'nemmnu bis-saħħa li jekk pajjiżna irid jattira turiżmu ta' kwalità, jekk irid jibqa' joffri kwalità ta' ħajja
aqwa għal poplu tagħna u huwa doveruż fuqna bħala gvern li noffru kwalità ta' ħajja tajba lin-nies tagħna, irridu noffru infrastruttura tajba tħares fejn tħares illum qed naraw proġetti infrastrutturali li huma kbar li huma kruċjali għas-sostenibilità u għall-progress ekonomiku ta' dan il-pajjiż. Fl-istess waqt iżda kruċjali wkoll li f'kull proġett li nagħmlu jekk ikunx triq ċkejkna għal proġett maġġuri nisimgħu u niddialogaw u nisimgħu fehmiet differenti. Nisimgħu riservi li jista' jkollok dwar proġett jew ieħor mingħand kull stakeholder mingħand is-soċjetà ċivili għaliex dak huwa importanti li ma nkunu qatt supervi iżda naħdmu b'mod li jkun prudenti fejn bħala pajjiż imbagħad kulħadd jifhem l-importanza li nibqgħu nsaħħu l-infrastruttura nsellemaw il-Ministru jinborġ tal-ħidma kbira tiegħu u dak huwa l-mod kif aħna inħarsu il-qudiem lej il-viżjoni ambizzjuża li għandna għal pajjiżna. Ma mbagħad għandna wkoll is-settur ta' trasport b'mod holistiku. U x'qegħdin naraw? L-ewwel nett, il-mixja lejn l-electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna. It-target stabbiliti issa fuq livell Ewropew huma ambizzjużi. Għandna target tgħidli huma x'qed nitkellmu 29 sena oħra l-2050, huwa target ambizzjuż biex tasal għalih. U jekk ma nagħmlux bidliet serji minn issa, dak it-target ma naslux għalih. U nfakkar ukoll miri intermedjarji li mhux biss saru fuq livell Ewropew sas-sena 2030 imma aħna wkoll għamilna targets intermedjarji tagħna, jiġifieri biex naslu fejn irridu naslu. Sal-2030 irridu nagħmlu bidliet li huma importanti. U x'għamilna din il-ġimgħa? M'għadniex biss irridu naqilbu għall electrification tal-flotta tal-vetturi tagħna għax hekk tista' tibgħat il-messaġġ imma se tkun qed tagħti peace ikbar fuq in-nies. X'għamilna? Tajna grants li huma iktar milli qatt kellna qabel biex ikunu ta' inċentiv aħna dak il-prinċipju li nemnu fih li jekk għandna direzzjoni li rridu mmorru fiha, ninċentivaw lin-nies li jmorru fiha, mhux insawtu n-nies li jmorru fiha. Ta' qabilna kienu jagħmlu, iżidu t-taxxi, jagħmlu ħaġa, jagħmlu oħra, aħna bil-kontra. Ninċentivaw lin-nies biex in-nies jifhmu huma stess dwar l-importanza ta' fejn irridu mmorru. U iż-żieda sostanzjali qed nitkellmu ta' eluf ta' euro fi grants li tajna biex jinċentivaw in-nies imorru għal vetturi li huma battery operated li allura jiġu recharged mis-sistema elettrika hija fejn irridu mmorru. Bl-istess mod kienet sinifikanti sew il-bidla li se jkollna fl-ewwel ta' Ġunju ta' din is-sena. U x'ma nħares għall-ewwel ta' Ġunju. L-ewwel ta' Ġunju li se jkun ifisser ir-ritorn tat-turiżmu b'mod b'saħħtu f'pajjiżna, is-servizz tal-fast ferry bejn Malta u Għawdex. Snin ilna kunċett li huwa tant importanti minħabba raġunijiet ta' procurement ifalli. Minħabba ħaġa, minħabba f'oħra, poġġejna bil-qiegħda, identifikajna soluzzjoni sempliċi, meta tara is-soluzzjoni li għamilna hija waħda sempliċi. Hija prattika imma hija effettiva. Għaliex se tiżgura li fi żgur sakemm mbagħad ma tinqala xi ħaġa li hija imprevista, imma li fl-ewwel ta' Ġunju jitlaq dan is-servizz tant kruċjali. U għaliex huwa kruċjali dan is-servizz? L-ewwel nett għax se joħloq forma ta' konnettività ġdida bejn iż-żewġ gżejjer li l-element ewlieni tagħha jibqa' l-effiċjenza. L-effiċjenza fil-fatt li l-vjaġġ se jsir bejn il-Belt Valletta sal-Imġarr Għawdex f'45 minuta jew anqas. Imma ma naqafx hemmhekk. Taf li ma naqafx hemmhekk, Pablo. Qasni jaqaf biss fuq il-fatt li dan se jkun servizz li huwa affordable minn aspett ta' prezz. Imma nħares naqra iktar x'qegħdin naraw aħna lejn Għawdex. Qegħdin naraw Għawdex li nirrovinawh biżvilupp żejjed da żgur li le. Għawdex għall-qalbi bħalma huwa għall-qalb kulħadd u l-ikbar żball li nistgħu nagħmlu li nirrovinaw il-karatteristiċi sbieħ ta' Għawdex b'żvilupp li ma jkunx jagħmel sens. U dik se nkun ċar ħafna fuq. Imma mbagħad x'qed naraw aħna fil-viżjoni tagħna għal Għawdex. L-ewwel qed li nġibuh carbon neutral bi proġetti ambizzjużi qabel Malta. Imma t-tieni target imbagħad l-idea ġdida ta' kif wieħed jagħmel it-traġitt bejn iż-żewġ gżejjer. Li tlaqt inti mill-Belt jew viċe versa, ejja neħdu eżempju ċkejken. Xi ħadd li mill-Belt jixtieq jitlaq għal Għawdex u jagħmel ġurnata Għawdex. U nsaqsina għaliex għandek titla' bil-karozza tiegħek. Jekk int f'Għawdex se jkollok servizz effiċjenti tat trasport pubbliku li nħares għalih ukoll li jkun jaħdem b'mod elettriku, jew servizz ieħor ta' trasport li jkun jaħdem fuq is-sistema ta' platform imma li jkun affordabbli.
ejja nħarsu lejn daw il-kunċetti l-ġodda u dik hija il-viżjoni futuristika għal pajjiżna. Ejja nużaw din riżorsa prima li għandu pajjiżna tal-baħar biex nifmu li rridu nagħmlu l-aqwa użu biex ikollna konnettività aħjar u naqsu traffiku f'pajjiżna. Mela fuq naħa għamilna l-proġetti infrastrutturali. Fl-istess waqt nabbinawhom ma' trasport bil-baħar. Perswas li bħali ġili użajtu servizz bej il-Kottonera u l-Belt jew bej il-Beltu ta' Sliema. Tuħu pjaċir, effiċjenti, għandu ħafna benefiċċji u l-hemm li jridu nħarsu. Jekk aħna maħniex se nieħdu dan l-aspett tal-ambjent, tal-carbon neutrality, ta' tnaqqis tal-emissjonijiet b'serjetà f'pajjiżna, allura se nkunu fallejna. Żgur li dan l-element se jkun ta' priorità ewlenija fit-targets ta' dan il-gvern. U għalhekk fl-aħħar mill-aħħar imbagħad ir-rieda li tagħmel il-bidliet. Il-kuraġġ li tagħmilhom. Dil-ġimgħa, jum massimu l-ġimgħa d-dieħla nibdew id-dibattitu parlamentari dwar ir-riforma fil-kirjiet ta' qabel il-1995. Riforma soċjali li fil-kobor tagħha nemmen li hija l-ikbar jekk mhux waħda mill-ikbar l-ikbar jew waħda mill-ikbar li qatt tagħmel pajjiżna. Hemm ammont sostanzjali li jrid jiġi investit fiha, imma li tiddefinixxi l-prinċipji soċjali ta' dan il-gvern. Riforma wkoll bħalissa għaddej il-konsultazzjoni pubblika dwar l-użu tal-cannabis, importanti, immens, għaliex tissenjala wkoll li dan huwa gvern li ma jinjora r-realtajiet ta' ħadd. Imma mbagħad fl-aħħar mill-aħħar li aħna għandna x'inkunu kburin li nimmilitaw f'moviment u f'partit li tant tagħmel ġid f'dan il-pajjiż. U din tant nemmen fiha. Kien hemm affarijiet li setgħu saru aħjar, mela ma kienx hemm, imma kellna l-kuraġġ biżżejjed li nkunu forza sewwa. U fejn għamilna affarijiet li setgħu saru aħjar għadna. Konnum li biżżejjed għadna din setet saret aħjar. U għamilna r-riformi kollha meħtieġa biex mhux biss niżguraw li fejn seta' sar aħjar ma jerġax isir b'dak il-mod. U mhux qed nitkellem dwar mill-2013 il qudiem, imma qed nitkellem għal 20 ta' snin f'pajjiżna. Imma żgurajna li għamilna riformi li jiżguraw framework għal pajjiżna robust ta' governanza li fejn seta' sar aħjar isir aħjar fil-futur. Imma mbagħad għamilna l-bidliet li tant ġabu differenza fil-kwalità tal-ħajja tan-nies. Li n-nies jistgħu jħossuhom. Saqsi l-pensjonanti Pablo, saqsihom id-differenza żieda fil-pensjonijiet, saqsi min jirċiev il-benefiċċji soċjali, saqsi l-min f'dal aħħar xhur kienet kwistjoni ta' ħajja jew mewt għalih l-impjieg tiegħu li konna hemm warajh u se nibqgħu nkunu hemmhekk warajh sakemm ikun meħtieġ. Fl-istess waqt iżda rridu nibqgħu viċin in-nies. Ma nistgħu inħallu l-ebda numri li tikbrilna rasna għaliex dak ikun l-ikbar żball li qatt nistgħu nagħmlu. Rridu nibqgħu viċin in-nies. Nifhem li għad hemm min huwa muġuħ. U hemm weġġat li rridu nindirizzawhom. U kollha kemm aħna ibda minni l-isfel irridu niżguraw li għal kull persuna li għandha uġieħ f'dan il-pajjiż jista' jkun kwistjoni ta' weġġa dwar ix-xogħol tagħha. Dwar affarijiet ħafna drabi jkunu ċkejknita meta kważi li tisimgħu bniedem huwa biżżejjed. Imma ejja nżommu saqajna mal-art u nifhmu li s-sigriet tas-suċċess ta' dan il-gvern kien li kien viċin in-nies u li ma kien qatt superf u li qatt ma ħallejna il-poter jitla' rasna u dik tibqa' ċavetta li titmexxina l quddiem li nibżgħu għan-nies saqajna mal-art subajna fuq il-polz tan-nies u bekk niggarantixxu li nibqgħu nagħmlu l-ġid għal dan il-pajjiż, nibqgħu nagħmlu riformi li huma meħtieġa u fadal riformi għandna riformi pendenti, għandna riformi li qed tiddiskutuhom b'mod attiv u nibqgħu nħarsu l quddiem biex flimkien noħolqu minn Għawdex minn Malta pajjiż dejjem isbaħ. Prim Ministru, grazzi ħafna li kont magħna llum, nixtieq nagħti l-komplament tal-ħadd it-tajjeb lilkom kollha li qed tarawna, tant ieħor lilek Prim Ministru, aħna nirringrazzjawkom tal-attenzjoni u nsemmulkom. One għadu kemm wassal xandira politika.